Uffiċjali ta' dwana għamlu qabda storika ta' sigaretti fil-Port Ħieles kif qabdu qrib 3 miljun sigarett mhux dikjarati. Kontejner 40 pit li kien fi triqtu mir-Russja lejn pajjiż ieħor fl-Unjoni Ewropea intażel biex jiġi skennjat mal-wasla tiegħu f'Malta. Il-kontejner ġie ddikjarat bħala wieħed li kienet iġorr l-injam. Iżda wara li ġie skennjat, l-uffiċjali ta' dwana innutaw diskrepanzi fil-pis u deru affarijiet suspettużi moħbija bejn injam u oħra. Kien hawnhekk li l-uffiċjali kisru waħda mill-injam fejn minna ħarġu 48 pakkett ta' sigaretti tal-kontrabandu. Sussegwentament instabu aktar sigaretti moħbija bejn l-injam. Wara operazzjoni li ħadet aktar minn 36 siegħa instabu 145,000 pakkett b'20 sigarett f'kull wieħed. B'kollox kien hemm 2 miljun u 900,000 sigarett. It-taxxi fuqhom ammontaw għal aktar minn 670,000 euro. Il-qabda ġiet issekwestrata mid-dwana għal aktar investigazzjonijiet. L-Olaf, il-Europol u l-awtoritajiet tal-pajjiż membru stat li fih kien sejjer il-kontejner ġew infurmati bil-qabda. Li ma' qabda segwi qabdiet oħra, riżultat tal-investiment qawwi li għamlet id-dwana biex tiġġieled il-kriminalità. Ġimagħtejn ilu sar magħruf li operazzjoni kbira oħra ta' dwana waslet għall-akbar qabda ta' ġetti tal-kontrabbandu fl-istorja tagħha. Din is-sejba wkoll saret fil-Port Ħieles f'36 kontejner minn konsenja 44 kontejner. Fil-containers instabu moħbija eluf oġġetti tal-kontrabbandu fosthom żraben, ħwejjeġ, handbags u remote controllers tal-logħob li ma kinux maħsuba għas-suq lokali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.